Minħabba natura partikolari tal-faċilità korrettiva ta' Kordin, l-awtoritajiet kompetenti tawna anke l-permessi meħtieġa biex nistgħu nkomplu għaddejjin biċ-ċelebrazzjonijiet reliġjużi. Għaldaqstant huwa possibbli wkoll niċċelebraw l-Għid flimkien bħala komunità, bħala knisja illi tgħix ġewwa il-ħabs. Għaldaqstant li ħanamlu għalli f'5 iċ-ċirka fit-3 ta' nofsinhar ħaniċċelebraw it-twaqqif tal-Ewkaristija u wara jkollna anke mument partikolari ta' adorazzjoni fejn ħanpoġġu l-Ewkaristija fis-sepulkru l ġie maħdum b'mod ġdid b'inizjattiva anke tal-inmates tagħna.